F'diskussjoni fil-Parlament dwar abbozz ta' liġi li emenda l-Kostituzzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela qal li meta l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem dwar riforma fil-Kummissjoni Elettorali tajjeb li jibda billi jippreżenta l-kontijiet awditjati tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Abela qal li l-Gvern biddel il-mod kif jinħatar il-Prim Imħallef u l-mod kif jinħatru l-Maġistrati u l-imħalfin. Qal li fl-2020 saret riforma li ddeskrivija bħala rivoluzzjonarja billi fost oħrajn tneħħa minn idejn il-politiku, l-għażla tal-ġudikanti u anke tal-Kummissarju tal-Pulizija. Qal li vot kontra l-emendi huwa vot kontra l-ġudikatura li qed tapprova fost oħrajn il-ħatra tal-Kummissarju għall-standards. Fakkar li l-Oppożizzjoni kienet ivvotat favur aktar sezzjonijiet fil-qorti biex jinstemaw aktar appelli għalli issa qed jiġu proposti 7 sezzjonijiet b'6 imħalfin blan li tonqos l-istennija l-Oppożizzjoni għax trid timpika se tivvota kontra dan l-abbozz u għalhekk kontra il-poplu. Dr. Abela semma l-5 membri tal-ġudikatura li se jirtiraw qal li kienet il-ġudikatura stess li proponiet li titla l-età tal-irtirar. Għalli l-Oppożizzjoni nfisha kienet favur li titla l-età tal-irtirar sa 68 sena. Għal ukoll il-Kummissarju tal-Standards se jara li l-ġudikatura timxi mal-etika u li kull ġudikant jagħmel xogħlu sew, proposta li ġiet ukoll mill-ġudikatura. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li dawn l-emendi saru blaġla u mhux bir-rispett lejn il-poplu u d-demokrazija, qal li taħt il-patroċinju tal-President kurrenti u anke taħt il-President Emeritus George Vella kien beda proċess ta' riforma fil-Kostituzzjoni, xi ħaġa li qal li ma komplix. Dr. Grech qal li l-Oppożizzjoni temmen f'riforma sieħa u holistika li ma ssirx biex isservi l-aġenda tal-Gvern imma l-interess tal-poplu. Qal li l-Oppożizzjoni għaddiet diversi proposti kostituzzjonali fosthom Kummissjoni Elettorali Indipendenti, bidliet fil-ħatra u l-operat tal-Awtorità tax-Xandir biex din taqdi il-funzjoni tagħha b'mod imparzjali u fl-interess pubbliku u riforma fit-TVM li qal li jrid jaqdi dmiru billi jagħti l-informazzjoni lil poplu. Sema l-inkjesta pubblika dwar l-omiċidju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u akkuża li l-Gvern li ma jridx jimplementa r-rakkomandazzjonijiet ta' din l-inkjesta.